Eżis telespettaturi tawan nilqakom ġdid tal-edizzjoni oħra mill-programm Ribna. Illum fil-programm ser nkunu qegħdin infakrukom dak il qal l-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil meta indirizza attività ta' l-għaqda l-NGO Repubblika. Ħansegwu flimkien. Il-Partit Laburista illum sar refuġju għal politiċi kriminali. U għak fakkarnikomx għal l-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil, dik l-istess retorika miex sinonima biss ma' Simon Busuttil, anzi, ħanfakrukom ukoll għal id-deputat nazzjonalista Mark Antony Sammut illi wkoll qed jaqbad l-istess narrattiva. Segwu magħna. Problema fundamentali li għandu l-pajjiż illum mhijiex jekk ikun hemm żewġ partiti fil-gvern, imma li m'għandux partit fil-gvern, illum għandu organizzazzjoni kriminali fil-gvern. Organizzazzjoni kriminali li tħanżret u għadha titħanżar minn fuq it-taxxi tagħna u li tikkontrolla tuża l-poter tagħha biex tikkontrolla l-istituzzjonijiet tal-Istat biex tibqa' tagħmel dan b'impunità. Tinsewx mill-ġdid ukoll il-fazzjonijiet li għadhom jeżistu sa issa fih dan il-Partit Nazzjonalista, inkluż Jason Azzopardi li ġie sfiduċjat fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Anki sħabu illi meta l-Kamra tal-Aħbarijiet tawan marret intervista lil membri parlamentari tal-Partit Nazzjonalista u saqsuhom x'jaħsbu dwar il-kummenti li għaddi Jason Azzopardi u anke x-xogħol illi qiegħed jagħmel. Dawn kienu wħud mill-kummenti li qalu dik l-istess fazzjoni tal-Partit Nazzjonalista, inkluż sħabu li tista' tgħid illi iddefenduh. Segwu bajnejkom. Jiena naħseb illi Jason Azzopardi bħala ċittadin għamel ħafna xogħol tajjeb. L-għunet għaliex m'għandux ikollu post fil-PM. Jason Azzopardi huwa persuna valida. Qabel ma segwejna din il-klip flimkien, fakkartkom dwar il-fazzjonijiet li jeżistu fil-Partit Nazzjonalista. Mek segwejna lil Beppe Fenekadami u lil Mario De Marco. Dawn huma żewġ membri parlamentari nazzjonalisti li qegħdin jaqblu max-xogħol ta' Jason, kważi wieħed qallu għaliex m'għandux ikollu postu fil-Partit Nazzjonalista, filwaqt li ieħor qal li qed jagħmel biċċa xogħol tajba bħala ċittadin privat. Però fl-istess Partit Nazzjonalista nfakkarkom hemm ukoll Adrian Delija, ex kap tal-Partit Nazzjonalista u ex kap tal-Oppożizzjoni. Nfakkarkom min naħa tiegħu mbagħad x'qal dwar Jason Azzopardi li evidentament jikkontrastja ħafna ma' dak li qalu dawn iż-żewġ membri parlamentari. Segwu x'qal Adrian Delija. Li jgħid il-falz, illi jiffabbrika l-affarijiet fuq in-nies. Sanħalli fidejkom biex taslu għal ġudizzju tagħkom. Grazzi ħafna tal-li kontu magħna għal edizzjoni oħra mill-programm Ribna. Nfakkarkom teħtlu fuq il-Facebook page tagħna Ribna, hemmhekk tistgħu tħallu like u segwu wħud mill-filmati, il-klips li nkunu qegħdin intellgħu ta' kuljum fi ftit minuti kollox fejn naġġornawkom dwar dak kollu li qed jiġri madwarna, dejjem b'doża politika. Grazzi ħafna tal-li kontu magħna u għalissa insellmilkom.